Il-Pulizija irċeviet 250 rapport minn għand persuni illi allegatament ingidmu mill-kumpanija Fantasy Travel. Kelima l-Pulizija al għall il one News illi l-investigazzjoni tal-Pulizija għadu maddijin, kien spjegati li deċizjoni finali jekk jista' t tijhet azzjoni kriminali għattri t-sir. Dan huwa l-uffiċċju prinċipali tal-kumpanija Fantasy Tours hawnhekk fi triq sajla f'Birkirkara. l ħanut huwa għallu u kollox qiegħed jindika illi l-ħanut se jkun magħlu kif il-kumpanija falliet. Fil-bidu ta' awissu il-klijenti ta' din il-kumpanija rċevew SMS sempliċi SMS illi il-vaganza tagħhom setkun tkun ikkanċellata. Uħud minn dawn il, il -daw klienti rċevew l-SMS jumejn biss qabel ma kellhom imorru għall-vaganza tagħhom. L-autorita maltija ta' turizmu meta kuntatjata minn One News għalet li edha segwi il-kaz billi edin siru laqat f'dan il rigward ma l-autorita għall-affari tal-konsumatur u l-kompetizzjoni kifu kol ma l-polizija sabiex jiġu diskussi ziluppi u possibilitajiet ta' azzjoni irri tista tittieħed. L-MTA għalet li tifem li dan il każ sfortunatament affetwa numru konsiderevoli ta' persuni u edha issegwi segwi il-kaz mill-viċin. F'dan ir-rigward diġà qiegħda f'diskussjoni ma' entitajiet konċernati sabiex titnaqqas il-possibilità ta' każijiet simili fil-futur. Min naħa tiegħu kelli mal-Ministeru tal-Kompetizzjoni u Affarijiet tal-Konsumatur għal il one News illi il-menti mill-pubbliku dwar affarijiet tal-konsumatur dejjem jiġu investigati mill-Awtorità Maltija tal-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur. Qal, il kelim il-li ir-responsabilità tal-Ministeru miex li jitħol fil-kazijiet individuali izda li jara li l-ilmenti tal-konsumatori ikunu indirizzati bil-akbar effiċienza u fl kissar zmin possibli mill-autorita. Iżda minħabba l-ammont sostanzjali tal menti li waslu għant l-autorita fuq dan il-kaz partikolari, l-autorita ħadet il-passi immedjati kolla sabiex t-investigom f'asir zmin u għan just ma' persona li suppost kella s-sifer ma' fantasy Tours il-ġima li jizda din il-vaganza spiċċat fiħmar il-lejl. Bukjajna uħallasna ħallasna kollox, ħallasna deposit u mbaħt marna biex nħalsu l-full payment. Il-deposit tajniħ 1000 euros u il-full payment kien over 2000. Full payment ma' għaj kard ma' ċaċċetta, jaċċetta għal-inna morruġ b'dwom cash. U bqajna kħi ġiferi, kolla s-settel liħam marru, kellu me kontakti għuna għal-laqa li kellasijġ, xiftit jim qabel ma konna s-sanet konna s-sanet il-qu l un bat, Wednesday 7 august, rġivejna l-famuġ messaċ. il kastar tal-falliment tal-Fantasy Tours ħarġ fil beraħ aktar kmini dan il Għatta personi li kienu sej sifru irċevew SMS jumejn biss qabel il-vaganza tħasret. Min barra li jintlaqtu għazin il-klienti spiċċaw bla xoll, 12 il impiegat li ġew informati minn kumpanija il-li setala il-bibintaxħa. Fil-passat, l-autorità maltija l-kompetizjoni uffariet tal-konsumatur wissid dwar il-fantasy tours. f f'Novembru 2012, meta ħarġet t-wissija il-li din il-kumpanija miċ toffri servizz sodisfaċenti l-autorita ħaste iħtieġa li toħroġ din it-twissija kontra il-kumpanija wara li rat il-prattiċi taħħa fostom li naqset mill li tona rat il-deċizjoni ta' tribunal tal-konsumaturi li għata sentenza favor il-konsumaturi ta' din il-kumpanija.